Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, u merħba. Għad ħaristu l-fuq lejn is-sema bil-lejl, meta kollox ikun mudlam u kwiet. X'naraw jiddi fil-bot? X'taħsbu? Ekku l-istilel. Imma x'inhi eżatt stilla? Stilla hija ballun enormi ta' gass jaħraq ħafna bħax-xemx tagħna. Infatti, ix-xemx hija stilla wkoll. L-istilel jidhru daqshekk żgħar għax jinsabu l-bogħod ħafna minnha, aktar il-bogħod milli qatt nistgħu nimmaġinaw. Imma l-kelma stilla nużawha wkoll għal xi ħaġa oħra. Ngħidu li xi ħadd li hu stilla meta jagħmel xi ħaġa tajba ħafna, jew meta jirnexxielu jagħmel xi ħaġa diffiċli wara ħafna prattika. Ejja naraw kif Zizi saret stilla llum. Fir-razzetta Zizi, illum hawn ħafna kwiet. Tgħid fejn hi Zizi? Zizi qiegħda għal kwiet fis-salott. Qed taqgħad jigsaw puzzle kbira ħafna. Tgħidx kemm ilha għaddejja fuqha? L-istampa ta' din il-jigsaw puzzle hija tas-sema mimli kollu kwiekeb. Kemm hemm kwiekeb u kemm fiha biċċiet din il-jigsaw puzzle? Zizi mhux taqta' qalba u kważi lestita kollha. Fadli ssib l-aħħar 3 biċċiet. Imma l-aħħar biċċiet huma l-iktar diffiċli. Għax kollha għandhom l-istess kulur blu skur. Zizi qed tipprova biċċa, imma ma tidħolx. Tipprova oħra. Lanqas. Il-aħwa x'biċċa xogħol din. Baba ġabet daqsxejn te sħuna l-Zizi. Imma aħjar tħallija ftit tal-kwiet għalissa għax tgħidx kif inhi kkonċentrata biex tlesti din il-jigsaw puzzle. Zizi taqbad l-aħħar biċċa tal-puzzle. Tħares leha u iva, issibilha posta. L-aħħar biċċa tal-puzzle ta' Zizi tidħol f'posta. Lestieta! Zizi lestiet il-jigsaw puzzle kollha. Proset Zizi, kemm ġiet sabiħa? Baba tersaq lejn Zizi u qed tgħidilha kemm għamlet biċċa xogħol sabiħa. Waqt li toffrila tazza te sħuna. Ara x'kombinazzjoni! Fuq il-mak tat-te ukoll hemm forma ta' stilla. Stilla safra. Stilla bħal men fl-istampa ta' Zizi. Stilla. Sema. Lejl. Sieħbi oli joqgħod fl-ispazju dejjem jgħid li leġubijiet huwa jgħid li qrahom fil-kontba iżda naħseb għandu sigriet. Żgur li għandu dar fuq pjaneta fejn is-siġar huma ġuġu. L-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. L-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. Għaddej riħ minn stilla l-stilla jagħmel Zom! Sieħbi oli jgħix fuq pjaneta fejn il-homework tagħmlu fl-irqat. Ħalli inti tgawd il-ġurnata tilab taqbeż ġewwa triqat. Żgur li għandu kelb jaf jitkellem u fekruna li ta' fit-tir. Ħut li jimxi tagħtes li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Ħut li jimxi tagħtes li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Għandu rocket illi
qalbi oli skurtar l-istila l-għalix dejjem rasu ġo ktib imbat joqgħod jgħid l-istejjer dwar is-safar l-għamel bil-ħsieb jiena bħalu irrid niskopri x'hemm fid-dinja u fis-smewiet jien ħanibda naqra l-kotba ħalli bħalu niskopri dinjiet jien ħanibda naqra l-kotba ħalli bħalu niskopri dinjiet Kemmu sabiħ il-lejl illum? Zizi, Meme u Tetu ħarġu ftit sa barra u qed iħarsu lejn is-sema mimli stilel. Kemm hemm stilel kollha jleqqu u jiddu. Tetu ġab miegħu teleskopju. Teleskopju huwa bħal tromba kbira. Tuża biex tara fil-bogħod. Bl-Ingliż tissejjaħ teleskop. Tetu qed jgħid lil sħabu li qed ifittex l-ikbar stilla li hemm fis-sema. Tetu jibda jfittex. L-ewwel stilla, it-tieni stilla, it-tielet stilla. Il-laħwa Tetu, ma jistax ikun toddhom kollha daqskemm hemm stilel fis-sema? Tetu jibda jgħajjat, sibta, sibt l-akbar stilla. Fejn il-stilla Tetu? Imma żomm ftit Tetu, dik mhux stilla, dik ras Meme. X'kull waħda wkoll. Zizi qed tgħid lil sħaba li għalkemm Meme mhux stilla milli hemm fis-sema. Meme u l-ħbib tagħhom kollha xorta waħda huma stilel. Il-ħbib tagħna huma stilel li jiddu u jissebħu ħajjitna. Tfal, kemm kienet ħolma sabiħa, Marelli. U kemm kienet brava Zizi li lestit il-puzzle diffiċli tagħha? Meta titgħallmu tagħmlu xi ħaġa ġdida wara ħafna prattika, intom ukoll tkunu stilel. Issa biex niċċelebraw, ejja nagħmlu stilla flimkien. Lesti? L-ewwel bl-għajnuna ta' adult impinġu forma ta' stilla fuq kartunċina. Mhux waħda biss, imma tnejn. Eżatt l-istess. It-tieni nżejnu dawn l-istilel bil-kuluri li nħobbu l-aktar. Jien se nuża ħafna aħmar u oranġo. Issa, l-adult jgħinna naqtawhom bil-mod bl-imqass. Oro kemm ġew sbieħ! Fl-aħħar għandna bżonn stro. Inwaħħlu iż-żewġ stilel ma' xulxin naħa fuq naħa bl-istro fin-nofs. U hekk għanna l-istilla maġika tagħna. Narakom għall-avventura li jmiss stilel żgħar. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.